Spiċċajna Little House on the Prairie li xtaqt insaqsik Ministru ma importax. Jina ġejt fuq il-programm ta' kostruzzjoni u dakinhar kiet jingħad li ħajnbidlu l-liġijiet u kollox dejjem għall-aħjar, imma minn dikinhar sal-lum min kien jgħid f'sitwazzjoni pali u qed naraw kollega tiegħi ieħor ta' Gwarda Manġa. Bqajna fl-istess sitwazzjoni fejn dar kontrattur baqa' jagħmel li jrid, baqa' dej kif irid, inġeblu l-BRO ma jirrispondunix li xtaqt insaqsik. Jekk mhux possibbli jekk jogħġbok però li jaqa' taħtek il-BRO. Isir speċi ta' hotline jew email li at least jirrisponduna u jgħinuna nies li qegħdin fi problemi bħalna mal-kuntratturi. Jiena mhux qed ngħid li qed kontra l-bini jew dawn l-affarijiet għax kulħadd jara l-affarijiet tiegħu. Imma jiena li qed ngħix mara u tliet titfal. Għal xiex it-tifel tiegħi li għandu 8 snin dejjem inbeżza ġoddar għax iħsejx għax biex ngħidlek, Sur Ministru. Dar kuntrattur jiġi jaħdem fuq il-festi, jiġi jaħdem wara l-5 ikunu magħluqin l-offiċini, forsi dan jaf x'qed jagħmel. Li titweġġani, mhux qed ngħidlek li qed nippretendi tkun 24 hours miegħi personalment, imma at least meta jkun hemm l-emergency line u nċemplu jirrisponduna u jieħdu azzjoni. Jew jagħtu każ, jew jinvestigaw. Fil-każ tiegħi, naħseb anke fil-każ ta' Gwarda Manġa, sekwistrawlu il-bank guarantee li dan il-kontrattu. Din jgħidu l-ħafna flus li imma jibqajt l-istess problema, kollegi tiegħi baqgħu l-istess problema, ma jaħsibx li huwa li aħna jdu morru għand l-avukati, notara, Abdu l-periti tagħhom u dal-affarijiet. Dawn spejjeż. Ħajwieġbek Austin. Skużani. Milli qed nifhem jiena Austin, jiġifieri id-diskussjoni tiegħek, l-argument tiegħek mhuwiex għaliex ta' ma' ġembek ta' warajku ta' qaddimek kellhom dritt illi itellaw il-binja tagħhom imma l-mod kif jaħdmu. Naħseb illi għalhekk aħna matul ix-xhur tas-sajf ħadna deċiżjonijiet li l-maġġoranza tan-nies ma ħadux pjaċir bihom, speċjalment anke qed nirreferi l-iktar in-nies li qegħdin fl-industrija tal-kostruzzjoni fejn il-Prim Ministru nnifsu imbagħad aħna bħala gvern ħadna d-deċiżjoni li nwaffqu il-kostruzzjoni, sita kostruzzjoni sakemm inbidlu l-liġi. Ma naqbilx miegħek li l-liġi ma biddilniex, ma naqbilx miegħek li ma biddiltuwix. ma naqbilx miegħek li ma kienx hemm effetti pożittivi. Jiena Ovvjament m'għandix għaliex ma nemminx lilek Austin illi ċempilt il-BRO u qed tgħid li ma qabdux. In-nies illi jaħdmu f'dan l-uffiċċju naf kemm huma dedikati, naf kemm jagħmlu xogħolhom, ħanieħu nota ta' dak illi qed Forsi m'hemmx biżejjed. Ħanieħu anke l-opinjoni tiegħek u s-suġġeriment li jkun hemm hotline, però nixtieq ngħid x'biddilna matul dan is-sajf għaliex kellna sitwazzjoni tal-biki fejn inti kellek tal-inqas 3 inċidenti maġġuri illi setaw kienu ħafna qar. Aħna waqqafna l-industrija, rajna kif nirresponsabilizzaw u nikkristallizzaw l-irwoli ta' kull min jaħdem, anke akkost li jiena kemm batuli kontratturi u kemm batuli nies li qed jibnu jew qed jixtru appartament koppji żgħar. Illi qalu li jisma' żittu l-ispejjeż għaliex issa jridu jsiru l-investigazzjonijiet tal-art, jridu jsiru rapporti serji sabiex wieħed ikun jista' ikompli għaddej bix-xogħlijiet. Jiġifieri imma kif qed ukoll din mhix riforma illi bdiet u tlestiet, waqqafna l-Aġenzija tal-Bini u Kostruzzjoni. Daqs dan bini u kostruzzjoni u f'dal pajjiż m'għandniex awtorità responsabbli minn dan kollu. Kellna uffiċċju kif qed tgħid din l-awtorità ser tkun qiegħda taħdem. Jiena rajt kien hemm biex tkun taf missu biex ma ngħidlekx negattiv biss. Kien hemm kontratturi li ħadmu mad-dawra tiegħi li kienu nies tal-affarijiet tagħhom, għamlu x-xogħol tagħhom, vodi dan jiset għalhekk dak il-wieħed. Lina ma li tweġġani huwa kif tista' tagħmel litrat ara kif kisser. L-tajmen ġija u jien dejjem bl-ilma, meta jagħmel maltempa ta' bl-ilma, jien kollu fladjat bl-ilma jiena. Nħan nitolbok tikkonkludi Austin. Yes, mela, l-aħħar ħaġa li xtaqt ngħidlek huwa dan minn qalbi, għax pali żguraw ħadd ieħor li at least mhux għax inti qed tkun mezz, forsi fibni ħażin li BRO mhux qed jagħmlu xogħolhom, ma tlekx hekk Ministru. Jiena meta ktibt li emails u għamilt sa ċertu punt ħadu passi li qed ngħidlek huwa li dat telefon ta' emerġenza meta jiġi jaħdem ġurnata tal-festi, per eżempju. Għandek raġun. L-awtorità tal-ippjanar, per eżempju, għandha numru fejn fil-festi. Construction ħin kollu għaddej. Naqbel miegħek naraw illi jkun hemm numru aċċessibbli
Okay. 24 sija matul il-ġimgħa kollha għal min ikollu esperjenzi bħal tiegħek nittama illi anke wara ir-riforma li bdejna u li fadlilna ħafna iktar x'nagħmlu ikun hawn as cowboys illi jirrispettaw lil ġirien li jirdu jgħixu f'dan. L-aħħar waħda. Tikkonkludi Austin. Għaxedin tard. Xtaqt ngħidlek ukoll għax inti għad il-bija Roma rispondewni u żammewlu l-bank garanti dar kun għattu minnu. Tajjeb, ħaġa tajba. Le, ma baqa d-dej u fojdirġija għalek jett najlek li ċittadin jek tista tejna. Nitolbok li waraw fil-privat. Naħseb li tkun idea tajba.